L-unions li jirrappreżentaw il-korpi dixxiplinati fosthom il-Korp tal-Pulizija, il-Forzi Armati, l-Uffiċjali Korrettivi ta' Malta u l-Protezzjoni Ċivili flimkien mal-uffiċjali tad-Dipartiment ta' Dwana laqgħu b'sodisfazzjon l-iskema li se toffri sa 4 snin paga jew 180,000 euro f'każ ta' inċident serju fuq il-post tax-xogħol. Assigurazzjoni li l-membri f'dawn il-korpi kienu ilhom jitolbu sa mill-bidu ta' snin 2000. Il-President tal-Union tal-Protezzjoni Ċivili Sur David Kassar innota li t-talbiet tagħhom bdew jingħataw widen mill-2015 l-hawn. Stajna nagħmlu insurance, però ħabba x-xogħol tagħna kif jiżvolġi kienet tkun ħafna impossibbli ngħidlek illi għax l-insurance kienet tkun għolja ħafna lina, mhux bħal persuna li taħdem komuni. Aħna kienet tkun diffiċli ħafna biex insibu insurance li tinxurjana. Is-Sur Kassar fakkar kif l-aħħar xhur iddaħħal benefiċċju ieħor għall-membri tal-Protezzjoni Ċivili biex f'każ li jweġġgħu jew imutu waqt il-qadi ta' dmirietom huma jew il-werrieta tagħhom jieħdu il-pensjoni wara 25 sena. Is-Segretarju tat-Taqsima tal-Korpi Dixxiplinati f'dan il-General Workers Union, is-Surġent Teo Vella, faħħar il-mod kif inħadmet l-iskema mill-Gvern. Jidher illi anke l-capping li għamlu ħatitla l-4 darbiet tal-paga annwali tal-individwu sa massimu ta' 180,000. Jidher ukoll illi mhux se jkun hemm xi burokrazija biex wieħed jidħol u jibbenefika minn din l-iskema u għaldaqstant irridu ftit iktar informazzjoni, però l-intenzjoni hija evidenti li l-Gvern irrealizza illi daw il-ħaddiema anke wara dan li ġara din il-ġimgħa jagħmlu xogħol ta' barra minn hawn u l-poplu għandu jkongratlihom. Is-Surġent Vella wera xewqa li din l-iskema tinfirex fuq oħra tas-servizz pubbliku fosthom għall-uffiċjali tal-komunità u uffiċjali tat-Transport Malta. L-iskema mħabbra mill-Ministri Edward Cicluna u Michael Farrugia ġabet ir-reazzjoni pożittiva wkoll tal-Malta Police Association. Is-Surġent Marlon Healy, segretarju tal-Assoċjazzjoni, qal li din l-iskema hija pass importanti għall-uffiċjali tal-Pulizija. Sallum il-ġurnata inti apparti il-biża li wieħed iweġġa fuq il-post tax-xogħol u ovvjament l-inġeri li ġib magħha, pulizija kien qiegħed jitlef ħafna flus. Ġifieri ħafna pulizija kienu jgħid il-kritika tagħhom kienet isma' dir grazzi speċitajna weġġajt fuq il-post tax-xogħol u grazzi ta' hekk ħankun qed nitlef ħafna flus, ovvjament overtime, allowances, eċetera, eċetera. Ġifieri huwa pass importanti ħafna naħseb. L-iskema tipprovdi wkoll benefiċċji estiżi oħra skont iċ-ċirkostanzi tal-każ bħal spejjeż ta' funeral, spejjeż ta' ripatrijazzjoni u modifiki fid-dar. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.